Rridu najġu f'pajis fejn il-ġustizja ma tħares lejn wħħat fejn is sewa -so tiġi premjata izda minn floket najġu f'pajis fejn kawza tanis palkon Konrad l-klikka ta' madwar l-ex Prem-ministru Joseph Muscat pajis na fuq il-lista l, -ill -l griża Sosna dan il-President ta' aqda Republika Roberta Aq Quilina fi protesta l-ġemma felaxija u il-Berġa ta' Kastilja fejn insista li kullħat inkluż dawk machum, justizya, li ma jaqblux magħhom li isofru minn inġustizzja u li wasal iż-żmien li l-gvern verament jimxi lilim mill-wedi frivoli li għadu qed jibqa' jagħmel u jibda l azzjoni jitmettiġa. Tana lix, kompla kwilina, il-poplu et il persun li tal qalba li huma man u l-fiduċa u tama fil Ministru Attwali Robert Tabela et kompleton os. U asa illi fil-wakti li fil u tsatax lajta tal-poplu kienet wahda għal verita u l-ġustizja. Illum lajta jadik illi li ħatt ma għal fuq mill-liġi u kull ħatt għandu jkun u għali u maltin. Roberta Aquilina insista li grazzi għal maġistrati kura ġuzi bdow jitres u l-orti l-o t-tnis. kollu li l-ħafna xie jsir fil-wakt li fakkar Abela, publica, mal Galizia, li l roberta vela il-li l-inkesta publika brab mal-qtil ta Dafne Karwana Galizja sabet li l-kabinet kollu ta Joseph Muscat ħati il-li holo ambjent ta impunita li eventualment is-sarraf fl-assassinju tal-ġurnalista. Na fil li tal ta pulizija Angelo Gavaw x'qed jistennew sabiex irres u l-orti il persuni li semmew fi xieda li stemu brabta ma korruzzjoni s-facċata fassil tal kumpanija 17 Black, id-dils tal-ElectroGas, Vitals u l-Wind Farms fil-Montenegro. Tul il-protestat kelmu kol il-Vice President tal-Republika Alessandra di Crespo illi appellat illi lajta ser tibqa wahda sa' kem f-Malta terġa tibda s-saltan il-ġustizja. Kif ukoll l-attivista ta' Occupy Justice Luiz Vassallo illi id-deskrivet l ex ministru Laburista Konrad Mizzi bħala monument ħaj dal korruzzjoni